Il-ħamis tal-24 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 7, versi minn 36 sa 50. F'dak iż-żmien, wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh, tibki u xxarrablu riġlejh bidmuha u tixxuttaħħomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkitomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk, il-Fariżew li stiednu qal bejnu bejn ruħu: dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'mara hi din li qiegħda tmissu. Kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: x'mun, għandi ħaġa xi ngħidlek. Għejdli Mgħallem, qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u hu ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb x'mun u qal: jidhirli jien li dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil xmun: qiegħed tara lil din il-mara? Tħalt għandek u ilma għal riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbitom li bidmuha u xxuttatom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, iżda hi minn x'ħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma hi dilkit li riġlejja b'żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: dan minu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lill-mara: il-fidi tiegħek salvatek, mur bis-slim. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għaliex Marija avviċinat lil Ġesu u dirkitlu riġlejh bir-riskju li tiġi irridikulata u abbużata mill-oħrajn? L-azzjoni ta' Marija kellha motiv wieħed u wieħed biss, u dan kien l-imħabba li kellha lejn Ġesu u l-gratitudni tagħha lejh għal maħfra tiegħu. Madankollu hi għamlet xi ħaġa li mara Ludija ma kienet tagħmel qatt fil-pubbliku. Hi ħallet ċara, xarbet saqajn Ġesu bidmuha u dilkitomlu biż-żejt. Kienet użanza għal mara fjum it-tieġ tagħha li tidher b'xara miġbur, u għal mara miż-żewġa li tħoll xara fil-pubbliku kien sinjal gravi ta' immodestja. Marija ma kienet moħħa f'ħadd ħlief Ġesu. Hi wkoll għamlet ġest li l-imħabba biss seta' tissuqa biex tagħmlu. Hi ħadet l-aktar ħaġa prezzjuża li kellha, vażett tal-alabastru biż-żejt fuq,
u użatu kollu fuq Ġesu. Bi spiritu ta' umiltà u indiema sinċira serviet lil Ġesu b'dan il-mod, għax hu kien l-uniku wieħed li jittratta bi ħniena u b'ġentilezza qaddisa. Skont il-parabbola li jumbat jirrakkonta Ġesu lil Xmun, minnu dak li l-aktar ta' min jitħassru? Dak li ma jistax jirċievi l-imħabba, jew dak li ma jistax iħobb? Ġesu jagħmilha ċara li l-imħabba vera toħroġ minn qalb li tesperjenza il-purifikazzjoni tal-indiema u l-maħfra. Mill-attitudni ta' Xmun u ta' Marija naraw kif il-bniedem jew jaċċetta jew jirrifjuta l-ħniena ta' Alla. Xmun li kien jikkonsidra lilu nnifsu bħala Fariżew tajjeb u bniedem ġust ma ħass il-bżonn għall-imħabba u l-ħniena. Fis-supervja tiegħu li ħaseb li jifhem aktar minn Ġesu u baqa' l-bogħod milli jaraf il-bżonn li huwa kellu li jirċievi l-grazzja ta' Alla. U inti, ma min tista' tqabbel l-attitudni tiegħek lejn il-mulej ma dik ta' Marija jew ma dik ta' Xmun? Bliema mod inti turih il-gratitudni tiegħek għal ħniena u l-grazzja tiegħu li jagħtik kontinwament. Mulej, il-grazzja tiegħek hi biżżejjed għalija. Enni nersa għal qrar ta' spiss fejn permezz tas-saċerdot li jirrappreżentak int ittenni lili wkoll l-istess kliem li qed lil Marija: nubietek maħfura, mur fis-slim. Għażiża Marija, Omm Alla u Omna l-koll, int li int mingħajr teba ta' dnub, għallimni ngħix fuq din l-art mingħajr ħtija, wassalni dejjem għal indiema sinċira u għal qrara tajba u ta' spiss. Amen.